Qed ikun irreġistrat interess qawwi f'Malta fl-Expo li qed ittella Sigma f'Manila. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' Sigma Emily Micallef qalet li fl-Expo li għadha kemm qalqet fl-aħħar sigħat f'Manila madwar 20 intraprenditur u kumpanija fil-gaming u rew interess fl-Expo li ser issir f'Malta f'Settembru. Saħansitra bosta qed iħarsu li jinvestu f'Malta. Qegħdin naraw u nisimgħu ħafna requests għall eżibituri biex jiġu l-event ta' Malta f'Settembru. U ikun hemm minnhom iridu jagħmlu business mal-lokali, imma hemm minnhom li huma interessati jiftħu uffiċċji Malta. U aħna jekk ġejt Sigma Malta rajt li aħna jirnexxina nġibu il-ministri jiltaqgħu mal-klijenti tagħna u din hija xi ħaġa li ssaqsu għaliha ħafna klijenti tagħna. Għax jekk ħadd tiġi tiftaħ uffiċċju Malta li tkun taf li tista' titkellem mal-Ministru tal-Finanzi jew mal-Ministru tal-Foreign Affairs, tagħmilek differenza, tagħmilek ħajtek ħafna effett. Mistoqsija minn TVM News tikkwantifika kemm fil-fatt huwa l-interess f'Malta is-Sinjura Micallef qalet hekk. Il-fuq minn 20 klient minn hawnhekk mill-Asja dawn huma 100% Asian companies iridu jiġu Malta. Mistoqsija minn TVM News x'inhu l-fattur ewlieni li qed iwassal għal dan l-interess f'Malta. Il-kap eżekuttiv ta' Sigma qalet li l-liċenzja tal-Awtorità Maltija tal-Gaming l-MGA hija b'saħħitha ħafna għax tiftaħ l-aċċess għall-Ewropa. Dan apparti li hemm kumpanija bħal Sigma li f'Malta torganizza konferenza bħal dik f'Manila. L-Expo f'Manila organizzata minn din il-kumpanija Maltija ġabet flimkien mal-20,000 delegat u 450 operatur fil-qasam tal-gaming, inkluż numru ta' intraprendituri Maltin. Ma' TVM News il-bieraħ il-fundatur ta' Sigma Eman Pulis indika li għal Settembru se jiġu Malta ma' 12,000 delegat mis-settur tal-gaming għall-Expo tas Sigma.